Naħseb nilqgħu b'mod pożittiv dan il-budget għaliex qed jinċentiva x-xogħol, ġifier dawn il-miżuri li naqsu t-taxxa fuq ix-xogħol part-time u fuq l-overtime u anki jagħtu benefiċċju lil min jaħdem b'xiftijiet jew inkella fil-weekends jinċentivaw in-nies biex jaħdmu. Qed naraw ukoll inċentivi għall-investiment, partikolarment investiment li huwa sostenibbli, li hija xi ħaġa pożittiva ħafna u hemm ħafna mill-proposti li għamilna aħna bħala Kamra tal-Kummerċ li huma inklużi. U ninnotaw ukoll li l-Gvern qed jirrikonoxxi li verament hemm ċertu żidiet fl-ispejjeż li n-negozji jridu jġorru u mhux qed ikompli jżid pisijiet oħra billi pereżempju it-tieni mekkaniżmu tal-kolla li qed qiegħed jipproponi jgħaddih fuq in-negozji. Naħseb il-fatt li l-Gvern qed ikun għaqli biżżejjed biex jgħid dat tieni mekkaniżmu jiġi finanzjat mill-Gvern u bih jiġu sostnuti dawk l-iktar mill-quta hija xi ħaġa tajba biex ma jkollniex ċiklu ta' inflazzjoni bejn is-salarji u l-ispejjeż li ma nkunux nistgħu ninqalgħu minnu. Ġifier naħseb li huwa budget pożittiv.